L-isfijiet ta' Malta Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. Kemm sabiħa s-sinċerità li tik libertà meta int sinċir int liberu. M'għandekx bżonn toqgħod tara kif u x'fatta. Sinċerità li mbagħad anke jekk tiżbalja, faċli dak li jkun jaħfirlek u jgħadrek. Illum fuq hekk se jkellimna l-mulej. Is-sinċerità, virtù li għandna napprezzaw u nħaddmu. Għalhekk ħutiew narfu ħtijietna ħa niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba bżajna u l-biża' ħakmitna biex ma nkunux sinċira. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfrilna Ġesu ta' kemm ma ħallejniex il-kelma tiegħek tkun il-qawwa tagħna fil-mumenti ta' debolizzi. Mulej Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba biex insalvaw wiċċna ma konniex tassew veritieri u bżajna mill-verità. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti taqqat lilna l-koll flimkien bil-femiet kollha tagħna u tiġborna rieda waħda bejnietna. Amen li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Intom tafu ħuti li l-miġja tagħna foskom ma kienitx għal xejn. Għalkemm aħna bħalma tafu badejna u żebbilħuna f'Filippi qabel ma ġejna għandkom. Imma minna il-qalb falla tagħna u fost ħafna taħbit xandannilkom l-Evanġelju ta' Alla. Il-kliem ta' tħaġġiġ tagħna lilkom
la uħireċ mill-ert, la mill-wieġb ieħor u lanqas mill-qerq. Aħna nxandru l-Evanġelju skont ma konna imġarbin minn Alla, qabel ma fdawunna fidejna. Unfittxu li noġbu mus l-bnedmin imma lill-Alla li ġarrab qlubna. Kif tafu intom, aħna ma ġejniex nżelu bikom bil-klim, anqas ma kellna xi ħsieb ta' reba kif jista' jixet Alla. Aħna ma fittixniex il-glorja tal-bnedmin, la minantkom u lanqas minant ħaddieħor. Għat li stajna nipretendu ħafna minantkom bħala l-Apostli ta' Kristu. Imma ġibna ruħna magħkom bil-ħlewwa, bħalma hom tradda tħadda lill-ulieda. Aħna ożejnikom hekk li ridna naqsmu magħkom mhux biss l-Evanġelju ta' Alla, imma wkoll ħajjitna stess, daqskemm ħabbejnikom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Mulej, intarbinni u tarafni. Mulej, inti tarbinni u tarafni. Mulej, intarbinni u tarafni. Intaf meta noqgħod u meta nqum. Inti taraf mill-bogħod ħsibijieti. Inti taraf il-mixi u l-waqfin tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa. Mulej, inti tarbinni u tarafni. Inkun għadni anqas li sint il-kelma, meta int mulej tkun ġa tafa kollha. Dawra mejt int ħaddanni u tqed li jidek fuqi. L-erf tiegħek tal-aġeb ma nwassarx għalih u li wisq u ma nlaħħaqx miegħu. Mulej, inti tarbilni u tarafni. Il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija, tarbel l-ħsibijiet u l-fehmiet tal-qalb. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu waqt li kien jitkellem qal: ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom tħallsu d-diċmi fuq in-nanieħ u l-bużbiż u l-kemmun. U imbagħad tagħlqu għajnejkom għal dak li hu l-aqwa fil-liġi, jiġifieri l-ġustizzja u l-ħniena u s-sinċerità. Dawn kien imiskom tagħmlu bla ma tħallu lill-oħrajn barra, jamexxejja omja li ma tħallux nemusa tgħaddi mill-passatur biex imbagħad tibilgħu ġemel. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom tnatfu t-tazza u l-platt minn barra, waqt li minn ġewwa jkunu mimlija bi frotti s-serq u r-reba. Fariżew għama, it-tazza l-ewwel naddafa minn ġewwa biex imbagħad tkun nadifa minn barra wkoll. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. San Ġorġ jgħidilna x'jaf min ma ġarrabx. X'jaf min ma ġarrabx. Wawna fil-ewwel qari minn San Pawl it-Tessalonkin għandna dan il-vers. Waħna nxandru l-Evanġelju skont ma konna imġarbin minn Alla qabel ma fdawulna fidejna. San Pawl qed jgħid f'kelma waħda: jien ġarrabt, jiena għext, jiena naf x'jiġifieri. L-ewwel kont kontra l-Evanġelju imħabba l-ħeġġa li kellu San Pawl innifsu għal-liġi ludija, imma meta ltaqa' mal-verità id-dawl, u għalhekk għandna dak id-dawl li ra San Pawl li qama
għal dak li kien qabel biex fetaħ għajnejh għal dak li kellu ikun il-Vanġelu, l-aħbar it-tajba li għalija ta' ħajtu. San Pawl hawnhekk qed jurina il-karattru sinċir tiegħu. Qed jgħidilna jiena veru kont fanatiku għal-liġi ludija u kont nippersegwita, lest li nippersegwita u persegwitajt il-dawk li kienu jħarsu il-kelma ta' Ġesu. Imma mbagħad meta ltqajt mal-verità jiena mort għal dik li huwa l-Evanġelju u rrid tinxandru għax jien stess ġarrabtu. U dan qed jaqsmu din il-feeling tiegħu dan li jħossu mal-komunità tat-Tessalonkin biex huma wkoll iħeġġiġhom ikunu sinċira qatt ma jwarbu l-Evanġelju imma jibqgħu jgħixu l-Evanġelju fl-integrità kollha tiegħu. Twarbux l-Evanġelju. Aħna xandarnilkom dak li ġarrabna aħna. Dak li mhux xi ħadd ħoloq xi ħaġa, xi storja li vvintajna, le, dak li ġarrabna aħna, dak li verament għexna aħna. U għalhekk anke Ġesu fil-Vanġelu llum jinsisti fuq is-sinċerità. Iva, s-sinċerità tista' tagħmel żbalji, imma jekk tkun sinċir dawk li żbalji tiġi il-modrija għalihom għax jifhmu dak ħaddieħor jista' jifhem li inti għamil dawk li żbalji mhux b'suppervja għax ridt imma sforz il-fraġilità. U hemmhekk allura tidħol il-maħfra u l-ħniena fuq l-iżbalji tiegħek. Imma min jagħmel l-iżbalji b'suppervja bħalma kienu dawn il-Farizej, allura hemm ukoll iċ-ċanfira ta' Ġesu. Farizej u ċuħ boħra. Intom tħallsu id-dieċmi fuq in-nanieħ u l-bużbiż u l-kemmun. Jiena meta naqra din il-biċċa niftakar f'dawk is-swieq fejn inti tidħol, swieq tal-Arab, fejn tidħol issib ħafna xkejjer bil-ħwawar, bil-ful u ċiċri, jkun hemm dawk il-ħafna xkejjer. U Ġesu qed jgħidilhom intom tħallsu id-deċmi il-taxxa fuq dawn l-affarijiet. Imma mbagħad tagħlqu għajnejkom għal dak li hu l-aqwa fil-liġi. Jiġifieri l-ġustizzja, il-ħniena u s-sinċerità. Għax intom tħallsu dawn id-deċmi qed jgħidilhom Ġesu għal għajn in-nies. Imma mbagħad ma ħadd ieħor m'intomx ġusti. Il-ġustizzja, s-sinċerità mhijiex il-karattru tagħkom. Għalhekk Ġesu irid minna li nkunu sinċira. Lest li jaħfrilna, lest li jgħadirna, lest li jenna. Imma jekk ma jkunx hemm is-sinċerità nitilfu kollox. Quddiem Alla aħna rridu nimxu b'qalb safja, b'qalb pura u sinċira. Mulej jaħfirli, żbaljajt. Aħna nafu Ġesu mal-midneb kemm kien ħanin, kemm kien qawwi fil-ħniena tiegħu. Karattru żgur li aħna niftakru f'din il-verità hija tal-Madalena. Madalena li Ġesu jgħidilhom din ħabbet ħafna, għax ħabbet ħafna nħaffrilha ħafna. Qed jgħid is-sinċerità dak li hu. Ejjew nitolbu l-mulej għal din il-virtù kbira u sabiħa li tagħmilna liberi qudiemu. Nistgħu niżbaljaw imma jħenna lina u jgħaddirna. Il-virtù tas-sinċerità. Issa npoġġu quddiem il-mulej b'sinċerità it-talb u x-xewqat tagħna. Għall-Knisja mulej biex fuq l-eżempju ta' San Pawl twassal l-Evanġelju għax tkun iġġarbu taf xi ġifieri, taf li dak huwa l-aħbar it-tajba li għandha bżonn id-dinja
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus biex verament jagħmlu tagħhom il-virtù tas-sinċerità u ma jinħbewx fuq il-liġi mal-liġi biex jagħmlu dak li jridu huma. Imma s-sinċerità tfisser li jibżgħu għall-oħrajn, li jkunu ta' servizz għall-oħrajn, li jwasslu li jkunu strumenti ta' paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal kull min huwa għaddej minn momenti diffiċli biex verament b'sinċerità jdur lejn Alla u jgħidlu fidejk mulej jien nerħi ruħi f'dawn il-momenti diffiċli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-erwieħ ta' ħutna li nemmnu li fid-dinja pruvaw ikunu verament erwieħ sinċiri, twajba biex issa jiġu jgawduk għal dejjem fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex nibżgħu minna nfusna u ma nħallux is-supervja taħkimna imma b'umiltà sħiħa, b'sinċerità, inkunu f'relazzjoni miegħek u mal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek. Ħallina verament nikbru u għejna nikbru fil-virtù tas-sinċerità. Bi Kristu Sidna. Amen. Biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja tiegħu. Aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem, ksibt għalik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek u għatija d-doni tal-għaqda u s-slim bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżuħaj nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr, għax int bibnek l-Aziz bħal moġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tiba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejja kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. Waħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti
bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-Isqof Anton u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, il-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla, missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru l-min u ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistenew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha. Inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l-xulxilla.
ħarruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħarruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. ħenna lina mulej, watina fejqan sħiħ, fit-tiba tiegħek kamel li aħna nkunu dejjem fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkin Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. L-isfijiet ta' Malta Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum, diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internazzjonalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi.
mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' xi 4 jew 5 min nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, min-nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana, eħle sejna wiqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tad-tbatija, meta s-sinu ta' Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u wereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Obsa da kull-jum għatina l-lum maħfirna d-nubitna, bħalma naħfru l-minuħa għalina. La ddaħħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-dejni għamil. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Slima lik amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, mbirek int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Slima lik amen. Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina,
rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. خبزة ذا كل يوم أتينا اللوم اغفرنا ذنوبيتنا هل ما نفر المنوحة علينا لا دخلنيش في التجريب ازده لسنا مديني أمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا أمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا Slima lik أمين Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا Slima أمين lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا Slima أمين lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا Slima أمين lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا Slima أمين lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا Slima أمين lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا Slima lik أمين Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا أمين Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا أمين Glorja al-Missieru Liben u l-Ispiritu Santu. كيف كمل بدو إسا وديم يبقى الديم تديم أمين Marija Santissima, urina li inti jomna għalik, isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha, wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. خبزة ذا كل يوم أتينا اللوم اغفرنا ذنوبيتنا هل ما نفر المنوحة علينا لا تدخلنيش في التجريب ازده لسنا مديني أمين Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا أمين Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا أمين Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا أمين Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا Slima أمين lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموتانا أمين Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek
مباركة أنت في وسط النساء ومبارك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria al-Missieru Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti għomna għalik isbat tabtani, dak li twilet għalina, rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrina d-dumbitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħolġenna l-irweħ kolla u dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobza da kull-jum għatina l-lum għafinna d-nubitna, ħalma nafru il-minuħa għalina. La ddaħannix fit tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni għam. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slim amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slim amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slim amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slim amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna, għalik amen. Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slim amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slim amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria al-Missieru Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Marija amen. Santissima, urina li inti omna, għalik ismat talbtana, Ġesu li twilet għalina, rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kolla bejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames u l-axħar misteru ta' dbatija, meta sirnu ta' Ġesu Kristu, wara li kien mob bis-salib, miet fuq is-salib, għalina u għal nubitna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobza da kull-jum għatina l-lum għafinna d-nubitna, ħalma nafru l-minuħa għalina. La ddaħannix fit tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa,
Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina, rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tijak flina d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irbeħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Slim għalik, Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewa u tama tana. Slim għalik li l-ek najtu, għalli xaħna t-turufnati u li teva, li l-ek nitnidu, aħna li nibku nolfu, f'dan il-wit ta' dmuħ, ejja mela avukata tana, dawar lejna daw klajnejn tijek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament, li l-ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titin kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum għaffirna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa għalina. La daħanniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Niftakru fl-erbieħ Aziz tal-Purgatorju, għatijom mulej il-mistriq ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriq ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriq ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Litanija, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qat tal-btana, Kristu il-qatt tal-btana. Missir eternalla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddisalla, ħenna lina, Trinità qaddisalla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, Itlob imqazza għalina. Umalla, qazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina, Om ta' Kristu, Itlob Om għalina, il-Knisja, Itlob Om għalina, tal-ħnina, Itlob Om għalina, tal-grazzja talla, Itlob għalina, Om muxebba,
اطلب علينا أم التامة، اطلب علينا أم زيت نظيفة، اطلب علينا أم مشبة، اطلب أم علينا بلاتبة، اطلب أم علينا لتسخق كل محبة، اطلب علينا أم تلاجة، اطلب علينا أم تالبرير الطيب، اطلب علينا أم تمين خلقنا، اطلب علينا أم تمين سلفانا، اطلب علينا شبة كله كائن، اطلب علينا شبة لتسخق كل قيمة، اطلب علينا شبة لتسخق كل فخرية، اطلب علينا شبة كله كستا، اطلب علينا شبة كله خنينة، اطلب علينا شبة دي مربوطة مع الله، اطلب علينا مرة القدسية، اطلب علينا ترون تالير، اطلب علينا بدو تالفرق تانا، اطلب علينا أمارة الإسبيرتو سانتو، اطلب علينا أمارة كل جراتسيا، اطلب علينا أمارة كل تيبة، اطلب علينا توري دافيد، اطلب علينا وردة ميستيكا، اطلب علينا توري لافوريو، اطلب علينا دار الدب، اطلب علينا أركة الربطة الجديدة، اطلب علينا بيب السما، اطلب علينا كوبة فيلودو، اطلب علينا صخة المردة، اطلب علينا كانت المدنبين، اطلب علينا فرج المنكتين، اطلب علينا عينونة الإنسارة، اطلب علينا سلطانة الأنجلي، اطلب علينا سلطانة البطريركي، اطلب علينا سلطانة البروفيتي، اطلب علينا سلطانة الأبوستي، اطلب علينا سلطانة المارتري، اطلب علينا سلطانة الكونفسوري، اطلب علينا سلطانة الفيرجني، اطلب علينا سلطانة القديسين كلها، اطلب علينا سلطانة منستا من آل والتبع، اطلب علينا سلطانة متلا السماء، اطلب علينا سلطانة الروزاريو مقدس، اطلب علينا سلطانة الفاميليا، اطلب علينا سلطانة الباشي، اطلب علينا حرف طلة لتنكد نبيت الدنيا، احفرنا نطلبوك مولاي حرف طلة لتنكد نبيت الدنيا، اسمعنا نطلبوك مولاي حرف طلة لتنكد نبيت الدنيا، حن علينا اطلب علينا قديسهم الله بش يكون يسحق لنا دك لوادنا كريستو نطلبوا. قاتلين قضياتيك مولاي الله نطلبوك لنجودوا دايم الصخة الروح والجسم وبالانترcessione المقدسة وغلوريوزا ماريا دايم فيرجني نكونوا مهلوسين مدويق تايسا نجودوا لنا تدايم بكريستو سيدنا. امين. عاتلينا كيف طلبنا قدياتيك مولاي الله نطلبوك لنجودوا دايم الصخة الروح والجسم وبالانترcessione المقدسة وغلوريوزا ماريا دايم فيرجني نكونوا محلوسين مدوية تايس ونجودوا لنا تدايم بكريستو سيدنا. يكون امبيرك الله امبيرك لسه مقدس تيو امبيرك جيسو كريستو فيرو الله وفيرو بنيدم امبيرك لسه تا جيسو
imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe, Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.